Ryan Xkembri, s-sit ta' More Supermarkets li hu maħsub li ħarab minn Malta u biddel l-identità tiegħu kellu jagħti lill-avukat Carmel Kirkhope 750,000 euro. Dan ħarġ mill-qorti kif quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo komplet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Robert Aġus, Adrian Aġus, Jamie Vella u George De Giorgio li qed jaffaċċjaw diversi akkużi relatati ma' qtil ta' Daphne Caruana Galizia u tal-avukat Carmel Kirkhope. Kirkhope kien instab mejjed b'siri f'garax f'Birkirkara fl-2015. It-tlieta taw it-testimonjanza tagħhom diversi xhieda tal-prosekuzzjoni fosthom il-persuna illi sabet il-ġisem ta' Kirkhope. Augustin Grixti, ħabib tal-avukat, għalli kesaħ bix-xena li raq quddiem wiċċu dakinhar tad-delitt, eżatt bib ma' bib mal-garax tiegħu f'Birkirkara. U deskriva kif raħ wiċċu l-fuq mill-qut minn żewġ tiri, meslu idu u kienet kiesħa. Dakinhar li seħħ id-delitt l-avukat kien liebes flok abjad u flok ta' taħt, fejn Augustin Grixti ra iż-żewġ toqob tat-tiri fuq il-vittma. Is-sensar Peter Barter qal li kien introduċa lill-klijent tiegħu Carmel Kirkhope ma' sidin ta' maħżen kbir f'Ħarqormi. Kirkhope kien daħal għal proposta tal-beħ flimkien ma' Adrian Aġus u Ryan Xkembri li kien qallu li kellhom bżonn il-maħżen biex ifornu aktar supermarkets. Il-kumpanija EROM kellha tagħti lil Kirkhope bejn 700,000 u 800,000 euro skont kostruzzjoni ta' dejn li daħlet għalija il-kumpanija. Id-dejn kien iggarantit mill-assi personali ta' Adrian Aġus u Ryan Xkembri. Iżda qabel ma ħarab Xkembri kien żvojta il-kontijiet kollha tiegħu. Il-kumpilazzjoni tkompli l-erba' filgħodu fit-8:30.